hati dvidartiek muleya blizvana talawati fi hayit wasal قديمك دمي ابنك ليريد فيتما على سبهك يسير L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu li jagħti l-ħajja tkun magħkom ilkoll. Ferħ niċċelebraw illum din il-festa li fiha nfakru il-161 anniversarju minn meta il-Beatu Papa Piju IX waqqaf lil-Għawdex bħala dioċesi. U min kien immexxi din merħla tal-poplu Talla f'dan il-post ġie magħżul bħala l-ewwel isqof ta' dioċesi ta' Għawdex, Monsignor Michele Buttigieg. B'hekk din il-Knisja Matriċi saret il-katedrale ta' dioċesi tagħna. Nitolbu għalhekk f'din l-okkażjoni b'mod partikolari għal dawk li ħadmu biex setet titwaqqaf din id-dioċesi għal iktar minn 60 sena. U tant benefatturi li jsostnu id-dioċesi tagħna b'kull mod speċjali bit-talb. Nofru l-intenzjonijiet f'din il-quddisa għal benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali għal Marija Tabone u għall-erwieħ kollha. Ħuti nitolbu maħfra għal dnubitna. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għemil u bil-ħallejt mirjieti, tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija inmulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natubġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubit tad-dinja ilqa t-talb tagħna. Inti qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna wa nieżel minn għandek li inti l-Missier ta' kulotja. Għallimna niżuħajn it-tiba tiegħek bla qies, għal-ġid kollu li tatina u nħobbu b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u l-miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Irrid infakkar il-grazzi tal-mulej. Insemma għanja ta' tifħir lil-mulej għal dak kollu li ju għamel magħna. Għax kbira kienet il-ħniena tiegħu ma' Iżrael. Mexa magħna skont l-imħabba tiegħu, skont it-tiba kbira tiegħu. U qal, Iva, huma il-poplu tiegħi, huma ulied li ma jimxux b'wiċċi bieħor u hu sar għalihom is-Salvatur fid-dwejjaq kollha tagħhom.
ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvhom għall-imħabba u l-ħniena tiegħu. U ħelishom, refaħħom u għollihom dejjem fl-imodi. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu, imbierek ismek mulej għal dejjem. Kuljum imbierkek u binfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u ta' min nifaħru wisq u l-kobor tiegħu ma jistax jitqies. Imbierek ismek mulej. Nisel lin-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek ħabru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' ixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qis ifakru, jgħidu bil-ferħ meħabba il-ġustizzja tiegħek. Il-mulej tajjeb u ħanin, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb il-mulej ma' kulħadd u ħnientu akbar minn kull ma għamel. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej u ħbibek iberkuk, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Qarim mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ħuti, grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Jiena niżżaħar dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja ta' Alla li ngħatat lilkom fi Kristu Ġesu li fih intom stanajtu b'kollox u f'kull kelma u f'kull erf skont max-xhieda ta' Kristu kienet mwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu minn kontu imsejħin biex tidħlu fix-xirka ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nu bil-wieqfa. Alleluja, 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 alleluja. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Għaddisu li semtiju. Alleluja, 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 Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qarim l-Evanġeljum qaddes skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elizabetta. Malli Elizabetta semet il-Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fiħdana u Elizabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet:
imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi, għax ara malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u taqanqlet bil-ferħ fiħdani. Iva, ħin jadik li jemnet li jseħ kull man tqalilha min-naħa tal-mulej. Bat qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħili l-Kristu. Eżies induru bil-fiduċja lejn Alla l-Missier li jaħseb irtiġijiet kollha tagħna u nitolbuh jaqaf magħna u jħarisna. Nitolbu għal Papa Iljun 14 u għal Softan Anton biex il-mulej jħeġġiġhom bl-imħabba u bl-erf ħalli bil-kliem u bil-emil ixandru lil kulħadd il-Vanġelu tas-Salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ġenituri u għal edukaturi kollha biex l-ispirtu tal-mulej jagħtihom id-don tal-għaqal u d-den ħalli jwasslu lil dawk fdati f'idejhom għal ħajja sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal min mġarrab u mtaqqal biex isib il-faraġ veru fil-preżenza ta' Alla u fl-imħabba tal-aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal poplu għawċi sabiex il-mulej jkompli jibnieh, jisostnih b'eżempji sbieħ, jaħarsu minn kull ħsara u jagħtih qalb li tilqa' lil kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu wkoll għal benefatturi mejtin ta' din il-Knisja Katedrali kif ukoll għal Marija ta' Bone għall-erbieħ kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier qaddis bix-xandir tal-kelma, inti tkompli tmexxi lil poplu tiegħek f'din id-dinja. Għatina li nemnu dak li nissimgħu u li nagħmlu dak li nemnu bi Kristu Sidna. Inkantaw flimkien numru 22. Dak li tajetna mulejja għaw nebħidmitna għafuħara talek inroddu lek herani inroddu lek herani dawn lotjiet li Kristu għaddes li palb nidma et nofru lek il-għallu mulej ħani il-għallu mulej ħani dan il-ħobs li mbit li nofru l-onkid bidlu f'sagrifiċu f'ġisem Kristu ħajdivi f'ġisem Kristu ħajdivi ikel xorb
كل سيبان ميلنا يا الله يصحى للروح تانا ويا أدنى مالهني ويا أدنى مالهني. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista' kollox. Il-qammu li s-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajra l-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna neqdew bih għall-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nelfaw qlubna l-fuq, niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq ta' sew mulej, Missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek Qaddiż, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ossanna fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ossanna fil-ola tas-smewiet. Qaddiż ta' sew int mulej inti lajn ta' kull qdosija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħaj l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Sant jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nidu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof Tan Anton, mal-Iskwijiet u l-Ministri kollha tiegħek.
Niftakar ukoll futna niraqdu bit-tama tal-qawmien. Fil-benefatturi kollha tal-katedral mallum niftakru b'mod speċjali għal dawk kollha li ħadmu biex għabdi s-sarġoċesi li ktar wieħed fosthom mitfun hemmhekk li sqobu tiġieġ. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Nitolbu wkoll għal-Ruħ Marija ta' Boni u għall-erbieħ kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati li jenna wkoll il-wiet tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Ursula Verġni u Martri, mal-Papa l-Beatu Piju Disa u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom minn Faruk minn Sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jenata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-trid inti fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem u laqda li intrid fiha inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien ma' ta' sidna ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħid nubit tad-dinja, ħenin dawk li ma mistidna għall-ikla tal-ħaruf, li ma jistgħux tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Inkantaw numru 63. Kun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlalti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloli, Sultan għawi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal-dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja.
Min paġna 77 numru 82 se nkantaw issa l-innu ta' Radd il-Ħajr it-Tedeum. Tedeum laudamus Te Dominum confitemur Te eternum Patrem omnis terra veneratur Tibi omnes angeli Tibi celi et univers potestates Tibi cherubim et serafim incessabili voce proclama Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth Regni sunt celi et terra Maestatis gloriae Tue Te gloriosus apostolorum chorus Te prophetarum laudabilis numerus Te martyrum candidatus laudat exercitus Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia Patre immense majestatis venerandum tuum verum et unicum filium Sanctum quoque Paraclitum Spiritum Durex gloriae Christe Tu Patris Sempiterus es Filius Tu liberandum suscepturus hominem non orvisti virginis uterum Tu de victo mortis aculeo aperuisti credentibus regna celorum Quod seram Dei sedes in gloria Patris Iudex crederis esse venturus Tue conquesimus tuis famulis suveni Tuos precioso sanguine redemisti Eterna facum sanctis tuis in gloria numerari Fa populum tuum Domine et benedic hereditati Tue et regeos et extolle illos usque in aeternum Singulos dies benedicimus Te et laudamus nomen tuum in saeculum et in saeculum saeculi Dignare Domine Deisto sine peccato nos custodire miserere nostri Domine miserere nostri
Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum speravimus in te. In te, Domine, speravi, non confundar in eterno. Ni tolbu. O alla offrigni le grattahai il sacrificio ta salvazione tana, li kinalina in tafer, o li intamil tunna che spirituale bishimla l'roh tana bilawa, ameli ahna nitvet ubdawn id-doni tal-fer u l-qawwa li tajtna, biex inservu gdejjem iżjed minn qalbna u jkun jistħoq inna ġid ieħor minn għandek bi Kristus idna. In mulej ma'kom, iberikom alla lista kollox, il-Missir u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Irroddu ħajl l-Alla. Numru 73. O Maria, li zjed helwa, artu sema jifahru, ġieħu ima ta' reġina, bl-akbar ferħit nejjatu, dik li mħabba li jindbija, li tjebloħla l-edeso. O Regina, il-mantijek, funa dejjem zom. L-anġlu Talla ħabbar lil Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. U l-iben Talla sar bniedem. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Itlob għalina għaddisom Malla. Nitolbu. Xerret nitolbuk mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-anġlu għarafna Kristu ibnek sar bniedem. Bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-seb tal-qawmien mill-wiet bi Kristu Siedna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. San Giuseppe ta' qalb safja, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrihom f'Isliem